jum importanti għad deputati li se jiffurmaw il-parlament il-ġdijt. e kifu l-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' ġunju saret il-ċerimonja tal l uffiċjali ta' 13 il-parlament. Qabel is sidu ta' inaugurali ta' parlament il-ġdijt, il-membri parlamentari flimkin ma' nisa u l-irġil ta' xom attendewa l-uddisa ta' l Santu ċelebrata mill-Lerċis of Charles Cicluna fil-Konkatedral ta' San Gjuanne. War l-Uddisa, l membri parlamentari kollam xew minn triq il-Republika sal-Parlament. Bix war l-inqrat il-proklama li tlaq għal-Parlament, l eskrivant tal-Kamra Sir Raymond xikluna għarra rizultati tal-elezzjoni ġenerali u tal-elezzjonijiet kazwali. Distret, distret. Segwiet l-elezzjoni tal-speaker u tal-deputat speaker, fejn Anġlu Faruġa ġi konfermat speaker għattini mandat tijaw. Fl-indiret tijaw, id-29 speaker tal-Kamra tal-Reprezentanti għalli hossu onorat li se l-poplu malti wawċi għattini darba għafdin l-ola istituzzjoni tal-pajis. U għedkom li b'dinji bħal ma' għamilt u parzalli ta' assolut fil-kosċenza tijaj inkompli l-hidmatijaj bħala prezident tal-Kamra. Grazie għafna. Intazlet u koll il-deputat speaker, Klodet Buttigieg. L-impuls jajt li bix inkanta xeħħaġa, ma naħseb il-li il-lok, kux vera. Il-parlamenti proċeda billi ran ħattrit, blew l wahda kienet sal-Prim-Ministru, Joseph Muscat. Jina, Joseph Muscat, solennament naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu Repubblika ta' Malta u l-Kostituzjoni taħħa. Ek alla jajni. Wara l-Prim-Ministru l-Kap tal oppożizzjoni b'daqqa ta' pinna u bewsa fuq is-salib, is-67 membru parlamentari li se jiffurmaw il-Parlament il-ġdid ħadu l-ġurament sa' lejalta. Ftit qabel nofsinhar l-ispeaker ħareġ il, il, il lill-President li ta' Malta Mir Luis Kolejro Preka fejn barra l-bini tal-Parlament kien hemm membri tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-banda tal-istess forzi li tawa salut uffiċjali u daqgħu l numalti Wara diskors għal ftuħ li fieħ il-President tal-inkat il-miri tal-Gvern għal ħames snin li ġejjin, palma jidri dejjem l-avvis tal-mozzjoni sar mill lizar membru tal-Kabinet. Din is-sena fl ta' 28 sena il-Membru Parlamentari Laburista Rozjan Kutajjar. Wara il-Parlament aġġorna għal nar it-tnejn.